f'min u fiex inqedu il-fiduċja sħiħa tagħna. Għattindunajtu li fil-ħajja tagħna mir-riskju li nqedu l-fiduċja tagħna f'affarijiet li jgħaddu. Flus, poter, fama, jew nqedu l-fiduċja tagħna f'persuni li jweduna ħafna imma xi kultant imbagħad fl-aħħar mill-aħħar ma jimlewx ix-xenqat l-aktar profondi tal-qalb tagħna. F'min ser inqedu il-fiduċja tagħna? Insellmilkom u nistedinkom għal 221 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Interessanti ħafna fil-liturġija tas-sitt ħadd ta' matul is-sena il-kelma li jagħtina l-profeta Ġeremija illi jisħed biex ingħidlek ikun misħut il-bniedem illi l-fiduċja tiegħu qiegħda fil-bnedmin u fih innifsu u bħal siġra kważi kważi nixfa fid-deżert, mentri jkun imbierek il-bniedem li qiegħed il-fiduċja sħiħa tiegħu fil-mulej. U biex ikompli mat-tixbija tas-siġra u bħal siġra mħawla dejn ix-xijat tal-ilma li tieħu l-ħajja u tagħti l-frott bil-kotra. Inqedu l-fiduċja tagħna fil-mulej x'inhi l-kundizzjoni tagħna huma x'inhuma iċ-ċirkustanzi tal-ħajja tagħna ta' kuljum kemm sbieħ u kemm dawk inqas sbieħ. Forsi dan huwa wieħed mill-messaġġi tat-tagħlim ta' Ġesu li sejrin nisimgħu mill-Vanġelu ta' nhar il-Ħadd, mill-Vanġelu skont San Luqa. Għandna l-verżjoni tad-diskors tal-muntanja li nsibuh f'San Mattew ma din id-darba f'San Luqa. Ġesu jgħallem fil-wita. Ħin il-bniedem li hu bil-ġuħ, ħin il-bniedem li jibki, ħini il-fqir, ħini minnu ippersegwitat. Ovvjament Ġesu mhux qed isejħilna biex inkunu bnedmin mafġin bil-ġuħ, bil-persekuzzjoni. Imma qed ifakkarna li meta ngħaddu minn esperjenzi jibsa, meta l-ħajja tkun jibsa bħalma hija l-ħafna persuni fid-dinja, hemmhekk il-qalb tinfetaħ biex tafda falla. Mhux biex taħrab mir-realtà jibsa, imma biex issib qawwa fit-tiġrib, wens u farraġ f'kull ċirkustanza fil-mulej. Fiduċja sħiħa fil-mulej. Mhux ta' bxejn illi mbagħad Ġesu mill-banda l-oħra jgħid ħażin għalih minnu mxebba, ħażin għalih meta titku, ħażin għalikom meta intom mimlijin bikom infuskom. Ħin il-bniedem li qiegħed il-fiduċja tiegħu fil-mulej. Jalla l-mulej jagħtina din il-grazzja f'kull ċirkustanza tal-ħajja tagħna, anki dawk l-aktar imwera li ngħaddu minnhom. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.